Il-forum żgħażagħ laburisti wara sodisfazzjon tiegħu għas-sentenza li lliberat lil Alex Vellaġera u l-Mark Camilleri minn kull akkuża b'rabta mal-artiklu li tkisser sewwi. Is-sentenza ġiet deskritta bħala waħda li ser tkun qiegħda tneħħi mażra oħra minn Maon l-artisti Maltin u Għawċin. L-FZL saħaq li l-artist għandu jitħalla fil-libertà sabiex juża t-talenti tiegħu b'mod ħieles mingħajr ebda forma ta' ċensura. Din is-sentenza fi kliem l-FZL għandha tkompli timmotiva lill-leġiżlaturi Maltin biex jiċċaraw il-liġijiet tagħna b'mod li l-ebda awtorità ma tkun tista' tieħu passi kontra l-espressjonijiet artistiċi taħt kull tip ta' forma u sura. Il-forum żgħażagħ laburisti stqar li hemm hemm bisħieħ li b'din is-sentenza żgur li x-xena artistika f'pajjiżna ser tkompli tiffjorixxi bit-talenti tal-artisti Maltin u Għawċin. L-FZL appella sabiex ikun hemm qafas legali li aġġorna s-sistema ta' klassifikazzjoni aġġornata ma' żminijiet tal-lum, klassifikazzjoni li tkun verament tixraq lil pajjiż Ewropew.